Madwar wieħed minn kull 10 pazjenti li jżuru t-tabib tagħhom jagħmlu hekk minħabba l-marda tal-ġilda. Il-Gżejjer Maltin huma magħrufa għal klima sħuna u x-xemx tiżreġ pratikament is-sena kollha. Peress li r-raġġi UV huma ta' ħsara għal bniedem, wieħed għandu jieħu l-miżuri kollha meħtieġa biex jipproteġi ruħu permezz ta' sunscreen, użu ta' kappell, nuċċali tax-xemx waqt li wieħed għandu jevita l-qilla tar-raġġi tax-xemx bejn il-11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Waqt żjara fi Sptar Boffa fil-Furjana, il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia qal li rridu nkunu aktar konxji ta' bidliet bħal bajja li jista' jkollna fuq ġisimna. Sostna li ħafna minn dan il-mart jitfejjaq, madankollu jekk bniedem jitraskura jista' jwassal għal mart kroniku waqt li f'każijiet rari jista' jwassal għall-imwiet. Fl-aħħar snin il-kanċer tal-melanoma f'pajjiżna żdied. Fl-2010 3 irġiel u 3 nisa mietu kawża tal-kanċer tal-ġilda. In-numru ta' każijiet ġodda fl-2010 kien ta' 24 raġel u 20 mara. Għalhekk il-messaġġ huwa wieħed sempliċi li nkunu iktar konxji ta' dawn il-mezzi preventivi waqt li nkunu aħna stess li nħarsu saħħitna.